Is-sibt filgħodu fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista ngħata bidu għal 5 edizzjoni tal-programm LEAD bil-parteċipazzjoni ta' 33 mara. Indirizza l-ewwel sessjoni tal-programm il-Prim Ministru mexxej Laburista Roberta Bela li mal-parteċipanti l-ġodda qasam l-esperjenza politika tiegħu u għalli kollox jibda mix-xewqa li tkun lest li tagħti xi ħaġa lis-soċjetà. Dr. Bela semma kif l-appoġġ tal-familja huwa kruċjali fil-politika għax f'ċertu sitwazzjonijiet lejha biss tkun trid iddur għal pariri jew Il-Prim Ministru tenna li din hija esperjenza sabiħa għax fija tiltaqa' ma' ħafna nies u tgħix diversi esperjenzi. Roberta Bela qasam il-vjaġġ tiegħu tal-kampanja għal mexxej tal-Partit Laburista li bija eventwalment sar Prim Ministru ta' Malta għal din urid biċ-ċar kemm il-Partit Laburista huwa maqut. Semma wkoll il-mekkaniżmu li se jiddaħħal il-Gvern biex aktar nisa jiġu eletti fil-Parlament. Dal-istazzjon tkellem ma' Michela Bela waħda mill-parteċipanti l-ġodda li qalet għaliex għażlet li tidħol għal dan il-programm. Nistgħu niġġieldu l-istigma li għaw nuqqas kbir ta' nisa fil-ħajja pubblika, allura xi ħaġa li ħeġġitni iktar biex nidħol għal programm LEAD. Apparti minn hekk l-ħajja politika toġobni ħafna, allura dik tatni iktar boost. Illum fil-session li kellna iltqajna mal-Prim Ministru fejn kellna ngħaddu ċertu questions fej ovvjament il-Prim Ministru sana l-idea tiegħu inkoraġġina aktar biex ovvjament biex nitlu l-elezzjonijiet. Il-programm LEAD ħalla wkoll il-frott tiegħu u dan tixdu Marja Tart li diġà temmet b'suċċess dan il-programm. Kienet esperjenza prezzjuża ħafna u kienet opportunità mhux biss biex nitgħallem iktar fil-qasam tal-politika, ma opportunità biex nitgħallem fuq il-valuri tal-Partit Laburista u fuq livell personali wkoll inetlili bħala mara bħala networking biex niltaqa' ma' nies oħra u nagħmel il-kuraġġ u nżid iżjed il-konfidenza. Fl-ewwel sessjoni tal-programm il-parteċipanti l-ġodda kellhom l-opportunità li jistaqsu lill-Prim Ministru u għamlu dan fost l-oħrajn dwar is-setturi tal-ambjent, ix-xogħol, il-politika u l-imxija.